Waqt l-ewwel konferenza nazzjonali dwar is-servizz ta' kwalità li jingħata fis-settur soċjali, intqal li l-għan ta' din il-konferenza huwa li jingħaqdu dawk li jipprovdu s-servizz fis-settur kollu ta' ħarsien soċjali. Fil-kuntest li l-Awtorità tal-Istandards fil-ħarsien soċjali ilha iktar minn sena u nofs topera, il-Ministru responsabbli mis-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li jixtieq jara aktar regolamentazzjoni tas-servizzi ta' ħarsien soċjali, speċjalment fuq sma delikati bħalma huma l-adozzjonijiet, il-ħarsien u l-kura soċjali u servizzi li jingħataw lil persuni bil-vizzi. L-awtorità naħseb li qed jirnexxina nagħmlu dan, għamilna ħafna, għatfadal ħafna xiktar nagħmlu, illi mhux biss nassiguraw li kull settur, kull bżonn huwa milħuq, imma li huwa milħuq b'livell li verament jersaq lejn l-eċċellenza. Fuq kollox nemmnu feedback partikolarment tas service users infushom. Fl-istess konferenza tkellem is-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità u l-anzjanità attiva Anthony Agius De Celis li qal li l-Awtorità tal-Istandards fil-ħarsien soċjali ta' spiss tagħmel spezzjonijiet għall-arrieda biex jiġi żgurat li l-livell fis-servizzi soċjali qed jinżamm ta' bilħaq. Saħaq li l-Gvern irid jieħu l-valur tan-nefqa soċjali li tammonta għal terz tal-baġit tal-pajjiż. Din l-awtorità qiegħda tagħti r-riżultati tagħha, għamilna l-istandards u qegħdin naraw li dawk l-istandards jiġu implementati. Aħna rridu li kull euro li qegħdin nonfqu biex inżommu s-servizzi tagħna kemm fil-komunità kif ukoll fil-homes tagħna nieħdu l-valur tagħhom lura. Intant l-Awtorità għandha viżjoni strateġika għas-7 snin li ġejjin billi tagħmel użu akbar mit-teknoloġija. Anka permezz tal-viżjoni li għandha din l-awtorità ser inkunu qed naraw l-użu akbar tat-teknoloġija bħal blockchain, bħal l-artificial intelligence. Ser naħdmu wkoll biex ikollna Service Users Advisory Group. Ser naħdmu wkoll biex naraw li fl-aħħar mill-aħħar l-aktar persuni vulnerabbli għandhom vuċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.